Helen D'Amato, kummissarju għat-tfal, għalet li ma temmenx li bid-divorzju tfal kolla ser ikunu affettwa ħażin, imma lanqas temm li d-divorzju ma jaffettwax li tfal. Għalet li tfal għandhom ikunu informati dwar l-effetti ta' divorzju. Il-kwota studju li jassoċja divorzju ma problemi ta' saħħa mentali akbar fuq it-tfal ta' koppi illi jiddivorzjaw. Imma mistoqsija jekk hemmx effett differenti fuq it-tfal f'każ ta' annullament, separazzjoni jew divorzju, Helen D'Amato wieġbet hekk. Arthur Galia Salamone, f'isem il-Moviment kontra d-divorzju, għal li kull min ser jivvota fir-referendum għandu jżomm f'moħħu l-tfal. Ikkritika l-Moviment iva għal mod kif fuq il-billboards intużaw dak li sejjaħ bħala kliem baħx ħdejn tfal. Għal l-impressjoni li qed jipprova jagħti dan il-billboard huwa li d-divorzju ser inqas in-numru ta' tfal li jitwieldu barra żwieġ. Skont Galia Salamone, impressjoni żbaljata. Bistan zidlek ukoll la jannullaw u lanqas jiddivorzjaw. Jiġifieri l-effetti ta' dan id-diżgwit jew ta' dan li jistgħu jħallu meta t-tfal ma jibqgħux iqogħdu mal-ġenituri bioloġiċi tagħhom, mal-familja naturali tagħhom huma kbar. Sa jkun separazzjoni, divorz u annullament jiena ngħid li fejn hemm id-distab fejn qed jinqataw u jiena użajtha mill-ewwel ġurnata li tkellimt fuq id-divorzju. It-tfal la jisseparaw, la jannullaw u qas jiddivorzjaw. Helen D'Amato, kummissarju għat-tfal, għalet li ma temmenx li bid-divorzju tfal kolla ser ikunu affettwa ħażin, imma lanqas temm li d-divorzju ma jaffettwax li tfal. Għalet li tfal għandhom ikunu informati dwar l-effetti ta' d-divorzju. Ikkwota studju li jassoċja d-divorzju ma problemi ta' saħħa mentali akbar fuq it-tfal ta' koppi illi jiddivorzjaw. Imma mistoqsija jekk hemmx effett differenti fuq it-tfal f'każ ta' annullament, separazzjoni jew divorzju, Helen D'Amato wieġbet hekk. Arthur Galia Salamone, f'isem il-Moviment kontra d-divorzju, għal li kull min ser jivvota fir-referendum għandu jżomm f'moħħu l-tfal. Ikkritika l-Moviment iva għal mod kif fuq il-billboards intużaw dak li sejjaħ bħala kliem baħx ħdejn tfal. Għal l-impressjoni li qed jipprova jagħti dan il-billboard huwa li d-divorzju ser inqas in-numru ta' tfal li jitwieldu barra żwieġ. Skont Galia Salamone, impressjoni żbaljata.